Fl-indirizz tiegħu li permezz tiegħu ġie fit-tmiemu l-Kunsill Ġenerali Straordinarju li matulu Simon Busuttil ġie elett viċi kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi spjega kif il-Partit Nazzjonalista huwa l-aġent tal-bidla f'Malta. Jekk qatt kien hemm prova, jekk qatt kien hemm bżonn li nuru lil Malta kollha li l-partit li vera jirrappreżenta il-bidla, jirrappreżenta it-tiġdid, allura llejla erġajna tajna prova oħra li aħna l-aġenti tal-bidla f'dan il-pajjiż. Dan huwa l-partit li ġab il-bidliet f'pajjiżna, dan huwa l-partit li qed iġib il-bidliet f'pajjiżna u dan huwa l-partit li ser ikompli iġib il-bidliet għall-aħjar ta' dan il-pajjiż. Il-kapitlu tal-viċi kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista issa huwa magħluq u l-Partit Nazzjonalista issa għandu sfida kbira qudiemu. Għalaqna kapitolu biex niftħu ieħor u dan il-kapitolu l-ġdid ser ikun ifisser għażliet responsabbli għalina l-koll, għażliet li huma fl-aqwa interess tal-poplu tagħna, għażla li ser terġa' tpoġġi lil Partit Nazzjonalista fil-gvern ta' dan il-pajjiż. Ippreparat għal kampanja elettorali li trid twaslu jerġa' għal rebħa elettorali. Il-Prim Ministru ringrazzja lil Simon Busuttil u fakkar li l-viċi kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista diġà ta' ħafna lil pajjiż u lil partit. Nawguralu minn qalbi li jkompli jagħti l-aqwa tiegħu għal ġid ta' dan il-partit u għal ġid ta' dan il-pajjiż. Lorenz Gonzi ringrazzja wkoll il-Tonio Fenech għall-lealtà, l-impenn u l-entużjażmu li juri lejn il-Partit Nazzjonalista u lejn il-pajjiż. Tonio, il-Ministru tal-Finanzi tiegħi. Il-Ministru tal-Finanzi tiegħi. Dan il-politiku illi b'sagrifiċċju kbira lieħu għall-familja tiegħu ta' u jiqpajati u ser jiqpajati il-massimu kollu tiegħu għal dal-pajjiż tagħna biex inkunu nistgħu nimxu l-qudiem. Il-Prim Ministru sellem ukoll il-Tonio Borg għal ħidma tiegħu fil-partit u awguralu kull suċċess fil-kariga l-ġdida tiegħu ta' Kummissarju Ewropew.